fej morti inti mbagħad? Kostna f'xinu jiġri jien, xammet jumejn norqod jew l-asat il-Furjana. La naf ommi fejni, you know, kont imħawda. U ħadd ma kienet itini l-anser, saqsu ħafna questions il-pulizija. Bdew jituni l-ħelu biex ma noqgħodx nikbi. Ħadd wara jumej ħaduni l-istitut. Ħadd ma jgħidli fejni joħti, la fejni ommi u missieri. Ġest ħaduni kien id-dlam fi ħlaxija ħaduni, niftakar għandi s-sorijiet.